Ftehim bejn il-Ministeru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni u s-Soċjetà Maltija għall-Ħarsien u l-Kura tal-Annimali l-MSPCA wassal biex jitnieda l-programm Acts of Kindness bħala parti mill-kurrikulu tal-Personal, Social and Career Development, il-PSD fl-iskejjel. Il-programm jinkludi tqassim ta' ktejjeb ġdid ta' eżerċizzi b'attivitajiet li jwasslu messaġġi pożittivi u jkopru għarfien akbar dwar il-benessri tal-annimali. Uffiċjali mill-MSPCA se jżuru l-iskejjel biex jispjegaw lill-istudenti l-importanza tal-ħarsin tal-annimali. Il-Ministru Clifton Grima saħaq li dan il-programm se joffri edukazzjoni holistika ħalli tfal jitilgħu bħala ċittadini responsabbli f'kull settur tal-ħajja. Is-sistema edukattiva tagħna titfu waħda li tagħti esperjenzi differenti lit-tfal tagħna. U allura meta nitkellmu dwar edukazzjoni sħiħa huwa importanti li jkollok daw it-tip ta' programmi illi jgħinu l-tfal fl-iżvilupp sieħ tagħhom. U llum qegħdin naraw propju kif kollaborazzjoni ma' għaqda volontarja, f'dal każ l-SPCA, qegħdin naraw kif it-tfal fl-iskejjel kollha ta' pajjiżna li huma tal-Istat, tal-Knisja u anke indipendenti ħajbenefikaw minn dan l-għarfien, ħajbenefikaw minn dan it-tagħlim illi jgħin l-tfal isiru ċittadini maturi illi jirrappreżentaw lil pajjiżna. Louisiel Grek mill-MSPCA spjegat li l-organizzazzjoni ilha impenjata fl-edukazzjoni dwar il-ħarsin tal-annimali fl-iskejjel bħala parti mit-tagħlim kurrikulari għal 20 ta' snin. Qalet li dan il-programm ġdid jippromuovi l-empatija, imġiba aktar responsabbli u iżjed għarfien dwar il-ħarsin tal-annimali. Lan huwa li inħadnu valuri ta' ġentilezza, kompassjoni, empatija u responsabilità fit-tfal, fiż-żgħażagħ